Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-inċidenti ta' traffiku f'pajjiżna żdiedu b'20% meta kkumparat mal-2021. Bejn April u Ġunju ta' din is-sena kien hemm kollox 4240 inċident, filwaqt li fis-sena ta' qabel kien hemm 3594 inċident fl-istess perjodu. Terz tal-inċidenti seħħew lejn in-naħa ta' fuq tal-port, fejn Birkirkara hija l-aktar lokalità li fiha kien hemm inċidenti ta' traffiku. Madwar 455 persuna kienu involuti f'inċidenti, fejn 98 persuna ġarbu ġrieħi gravi. Dawn jinkludu 67 sewwieq, 13 passiġġier u 18 persuna li kienu mexxin. L-istatistika turi l-maġġoranza tal-vittmi kienu irġiel u li dawn jammontaw għal 71%. Is-sitt persuni li tilfu ħajjithom bejn April u Ġunju li għadda wkoll kienu rġiel. Il-fatalitajiet fit-toroq Maltin bħala numri huma taħt il-medja tal-Ewropa. Iżda dan ir-riżultat irid jittieħed fil-kuntest tal-fatt illi f'Malta għandna distanzi iqsar ta' vjaġġar meta kkumparat mal-kumplament tal-pajjiżi tal-Ewropa. Allura għalkemm jidher li t-toroq qed iħallu inqas vittmi, il-paragun mhux qed isir fuq l-istess livell. Ir-rapport tal-NSO żvera l-inċidenti l-aktar li qed iseħħu huwa nhar ta' tlieta bejn it-3 ta' wara nofsinhar u s-6 ta' filgħaxija.